Eżis telespettaturi jiena Darren Marmara nagħtikom merħba l-programm ieħor 30 minuta. Dan ifisser li għaddiet ġimgħa oħra u bħassoltu nżomm l-appuntament tiegħi magħkom sabiex iwasslu iktar suġġetti interessanti u miegħi jkolli nies ukoll mistiedna interessanti sabiex naqsmu l-ħsebijiet tagħna ovvjament blaqta politika dak kollu li nkunu qegħdin niddiskutu fil-ġurnali u forsi wkoll fuq is-social media. Illum program sabiħ ħafna għalija għaliex żgur li se għal bosta memorja għaliex għandi miegħi personalità importanti ħafna fil-politika Maltija u bi pjaċir nistieden il-Dr. Karmenu Mifsud Bonnici. Jina nirringrazzjak tal-li l-qajd l-istedina u noħol okkażjoni wkoll illum qed nirrekordjaw fis-16 ta' Lulju propju il-festa tal-Karmnu u nawgurawlhom il-festa tajba, però wkoll inti ħad iċċelebra l-sninek għada u ta' dan nawguralek ukoll minn qalbi għannom ta' tim kollu tal-programm. Nirringrazzjak. Nofsija malaj taddi, allura nibdew mill-ewwel bil-mistoqsijiet tagħna. Ovvjament lilek nafuk ukoll bħala mexxej tal-Partit Laburista kif ukoll Prim Ministru ta' Malta, kelli nsaqsik imma il-memorji illi għadhom f'moħħok forsi xi deċiżjonijiet illi ħadd, forsi deċiżjonijiet ibsin illi f'dak iż-żmien kellek tieħu li ma jibqgħu fil-memorji tiegħek. Kien hemm ħafna avvenimenti li kienu ibsin biex wieħed jieħu deċiżjonijiet dwarhom. Waħed ġrajja li niftakar hija dik tal-aeroplan Eġizzjan li kien hijack ġiew Malta u il-commandos Eġizzjani attakkaw biex jilliberaw il-passiġġieri u minflok illiberawhom qatluhom għaliex ħannar il-plastik ġewwa l-aeroplan u fgawhom bil-plastik. Dak kien avveniment ikraħ ħafna. Imbagħad kellna wkoll kwistjonijiet ta' violenza fil-pajjiż. Niftakar l-inċident tal-Barrani. Hemmhekk kien importanti ħafna għaliex partitali laboristi ma ridux iħallu lil partitali nazzjonalisti iżommu meeting pubbliku ġewwa Żejtun. U saret kawża kostituzzjonali. U jiena kelli l-parir kemm tal-Pulizija kif ukoll taraw Malta li m'għandniex inħallu dak il-meeting isir ġewwa Żejtun. Kien ħareġ għall-ewwel permess imma mbagħad ġie irtirat. Saret kawża kostituzzjonali mill-Partit Nazzjonalista u l-qrati maċċettawx illi imħabba l-ordni pubbliku, iż-żamma tal-ordni pubbliku, il-gvern kellu dritt li ma jagħtix permess li jsir il-meeting ġewwa Żejtun. Imma xorta waħda imħabba l-avvenimenti li saru l-imblokk tat-toroq jiena bħala Prim Ministru qed lill-Pulizija li minkejja is-sentenza id-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali jekk jaraw li se jinqala l-inkwiet biex nevitaw straġi imwiet, allura jieħdu passi ħalli ma jħallux il-meeting isir ġewwa Żejtun. Dak kienu istruzzjonijiet ċari li tajt il-Pulizija minkejja id-deċiżjoni tal-Qorti. Għaliex? Għax il-Kostituzzjoni tagħti li kulħadd għandu dritt li fil-fatt jagħmel il-meeting fejn jidillu, imma dejjem suġġett għaż-żamma tal-ordni. U jekk l-ordni pubbliku ma kien se jinżamm imħabba l-istorbju u l-inkwiet, allura kien dritt tal-gvern illi ma jħallix il-meeting isir. U fil-fatt il-meeting ma sarx. Dik kienet deċiżjoni ibsa ħafna. Imma l-ikbar deċiżjoni li jien
nħobb niftakar fiha hija id-deċiżjoni tal-gvern meċi minni illi iħaddem jagħti xogħol għal l-eluf ta' ħaddiema li kienu bla xogħol qed jirreġistraw. U jiena niftaħar illi fil-fatt fi-sentej u ftit xhur li għamilt bħala Prim Ministru itqabdu nies jaħdmu bl-eluf u kien baqa' ftit jirreġistraw u li kieku bajt fil-gvern 3 xhur oħra ma kienx jibqa' persuna waħda li kienet tirreġistra bla xogħol. Kulħadd jaħdem għax dejjem fimt il-pajjiż l-uniku ġid li għandu ir-riżors naturali huwa n-nies u allura għandna nużaw dak il-ġid billi nisfruttawha, billi jaħdem kulħadd. Ovvjament hija l-iktar ħaġa naħseb importanti u meta tara anki kampanja wara l-oħra partit l-istess kull partit ġo Malta dejjem jitkellem ovvjament fuq l-importanza tax-xogħol għaliex kif qed tajjeb inti x-xogħol huwa sal-mura tal-ġisem fil-verità u żomm l-ekonomija għaddejja. Però inti xorta bqajt involut fil-politika, ġifieri morna żmien meta inti kont Prim Ministru, kont mexxej tal-Partit Laburista. Illum x'inhi relazzjoni li għandek mal-Partit Laburista? Jiena soċjalist kont u soċjalist għadni. Membru tal-Partit Laburista, però ma naqbilx mal-politika tal-Partit Laburista fuq żewġ affarijiet. Waħda il-politika ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea jidilli li pajjiżna kien jiżviluppa aħjar b'mod naturali kieku ma ntrabax bħala membru tal-Unjoni Ewropea. Iktar u iktar meta llum fil-fatt pajjiżna wasal biex iktar jagħti flus lill-Unjoni Ewropea milli jirċievi. Dis-sena pereżempju se nagħtu lill-Unjoni Ewropea 130 miljun euro u nirċievu mill-Unjoni Ewropea 121 miljun euro u fis-snin li ġejjin se nibqgħu sejrin hekk. Malta iktar tagħti lill-Unjoni Ewropea milli tirċievi. Għalhekk ma naqbilx mal-partit, mal-linja uffiċjali tal-partit. U lanqas naqbel ukoll mal-politika soċjali. Jidilli li minkejja l-ġid kbir li għamel il-Gvern Laburista għal klassi tal-ħaddiema u għal klassijiet l-iktar meħtieġ bżonjużi tal-popolazzjoni xorta waħda. Il-politika mhijiex politika soċjalista u jiena nippreferi li l-partit jerġa' jħadden il-politika soċjalista tal-imoddi. Imma xi tfisser allura di, ġifieri x'tixtieq li tara iktar, mhux qed taqbel miegħu kieku kellek tkun inti allura. X'tagħmel differenti? Iktar isir preferenza billi jingħataw iktar għajnuniet lis-sezzjonijiet tal-poplu li huma l-iktar fil-bżonn. Pereżempju, jekk nieħdu il-pensjonijiet. Pensjonijiet jiżdiedu naturalment nefqa iktar għal-pajjiż. Allura trid tagħżel inti n-nefqa tal-pajjiż kif tagħmilha jekk tonfoqx fuq ċerti proġetti jew inkella fuq ċerti servizzi. Jien jidilli il-pajjiż qiegħed f'qagħda li jagħti iktar fondi li jintefqu fuq is-servizzi essenzjali u s-servizzi soċjali milli fuq ħwejjeġ oħra. L-edukazzjoni, il-saħħa u l-housing. Jidilli li l-pajjiż għandu jonfoq iktar fuq dawn it-tlet oqsma milli qed jonfoq iktar. Iktar u iktar meta l-pajjiż illum qiegħed ekonomikament u finanzjarjament tajjeb ħafna. Ovvjament li l-ekonomija tkun sejra tajjeb, ovvjament tkun ġejja wkoll mill-proġetti li qed isiru. Ġifieri naħseb hija daqsxejn ta' deċiżjoni kif qed tgħid forsi li ssib bilanċ għaliex ma nistgħux nattiraw investiment lejnek ma jkollokx daw il-proġetti infrastrutturali. Ġifieri fil-waqt li l-Gvern Laburista llum
għal darba tnejt li tażiet ukoll il-pensjonijiet xorta temmen illi hemm lok fejn jizzidu iktar il-pensjonijiet imma skapitu ta' proġetti li ma jsirux, ġifieri qed tara li hemm żbilanċ f'da sens? Ta' ċerti proġetti li huma essenzjali għandhom isiru iktar u iktar meta dawn il-proġetti jfissru li qed timpjega ħafna ħaddiema fihom. Dan huwa importanti. Imma għandna noqogħdu attenti li ċerti proġetti 3/4 mill-ispiża ma tibqax f'pajjiżna imma tmur barra għax jekk nimpurtaw, jekk inqabdu kontratturi barranin, jekk ukoll materja prima li tintuża ġejja kollha minn barra, allura il-fondi jintafqu fil-proġetti, 3/4 minnhom ma jibqgħux fl-ekonomija ta' Malta. Allora rridu noqogħdu attenti fil-proġetti li nidħlu għalihom. Imma l-importanti huwa li nagħtu iktar enfasi fuq is-servizzi soċjali, fuq l-edukazzjoni, is-saħħa u l-housing milli fuq affarijiet oħra. Jekk immorru inti semmejt żewġ punti li ma taqbilx, il-punt li ieħor kien tal-Unjoni Ewropea u semmejt punt validu li ġalla darba Malta sejra tajjeb ħad tkun qiegħda tikkontribwixxi iktar milli tdaħħal flus. Però l-Unjoni Ewropea mhix dik biss, ġifieri taf tajjeb bħali wkoll li jkun hemm diversi opportunitajiet oħra, diversi programmi fejn anke żgħażagħ jistgħu jipparteċipaw fihom, il-pajjiżi ikollhom iktar familjarità fis-sens li jiġu iktar minn xulxin taħt il-kappa tal-Unjoni Ewropea, mhumiex ukoll benefiċċji għal pajjiżna dawn? Huma benefiċċji għal pajjiżna, imma mhumiex benefiċċji li pajjiżna ma kienx ikollu anke kieku baqa' barra l-Unjoni Ewropea. Iż-żgħażagħ Maltin kienu jmorru jintbagħtu jistudjaw barra qabel ma konna fl-Unjoni Ewropea. Maltin kienu jmorru jaħdmu barra qabel ma konna fl-Unjoni Ewropea. Jiġifieri, dawn mhux pazjenti Maltin imorru għal kura barra minn Malta qabel ma konna fl-Unjoni Ewropea. Jiġifieri dawn l-affarijiet kollha xorta stajna ingawduhom mingħajr ma nitilfu il-ħelsien u l-indipendenza tagħna billi aħna membri tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri xorta dek temmen illi llum 2019 xorta Malta mhuwiex posta bħala membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea. Definitivament. Jiena personalment jidilli li pajjiżna barra l-Unjoni Ewropea jista' jiżviluppa b'mod naturali ħafna aħjar milli bil-fors jiżviluppa skont il-politika tal-Unjoni Ewropea. Nieħdu l-kwestjoni importanti tal-immigranti. Din hija problema li ġabitilna l-Unjoni Ewropea meta ġalet l-Gvern Nazzjonalista ta' Fenek Adami illi jaċċetta il-provvedimenti tal-ftehim ta' Dublino li Borċo Rivier kien maċċettax meta ferma il-Konvenzjoni ta' Dublino fuq l-azil li jingħata lil dawk li jitilqu mill-pajjiżhom. Jiġifieri dan hija subija fl-Unjoni Ewropea tabbejna b'ċerti problemi fosthom din tal-immigranti illegali ġewwa pajjiżna. Min-naħa l-oħra wkoll xaġa li ġabet l-Unjoni Ewropea kienet li konna munita waħda, ġifieri l-munita euro għal pajjiżi kollha. X'inhuma l-views tiegħek? Ġifieri hija żvantaġġ jew Żvantaġġ kbir. Kieku żammejna il-lira Maltija, kieku żgur kien jiġri bħalma ġara ma l-istellina. Meta il-Gvern Soċjalista ta' Minto daħħal il-lira Maltija, kienet fil-bidu daqs l-istellina. Spiċċajna biżmien tant morna l-qoddim li l-lira Maltija ġiet tiswa iktar mill-lira stellina u hekk kien jiġri
kieku Malta ma daħlitx l-euro. Il-lira Maltija kienet takkrexxi, tiżdied fil-valur iktar mill-euro. Barra minn hekk, imħabba li aħna fil-euro, intabbejna ċerti obbligi. Per eżempju, aħna għamilna garanzija ta' 500 miljun euro għal fond ta' stabilità tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għal fallimenti tal-banek il-kbar tal-Unjoni Ewropea. Dik hija garanzija illi għamilna pajjiżna illi kieku maħniex fiż-żona euro ma tħallniex għal dal-pis. Barra li kontribwejna wkoll, per eżempju, għal banek għal-dejn tal-Greċja li ħriġna il-flus għalih. Kieku maħniex fiż-żona euro, ma konniex nagħmlu dan bħalma l-Renju Unit li kien barra żona euro ma daħarx għal dawn l-impenji li qed issemmi. Però meta se tinsemmu r-Renju Unit ukoll, ġifieri bħal issemmi l-kwistjoni tal-Brexit. Meta tara li il-poplu ġifieri wara esprima l-opinjoni tiegħu u d-deċiżjoni kienet ejja noħorġu barra mill-Unjoni Ewropea. Però qed naraw li llum il-pajjiż fil-verità isu konfus, għadhom ma jafux eżattament se jagħmlu u kif se ssir din il-ħarġa ngħidu hekk mill-Unjoni Ewropea. Meta tara dan kollu, xorta tisħaq li Malta għandha tieħu dan il-pass? Iva, għax fil-każ tal-Brexit ġara hekk. 2 miljuni iktar bil-poplu tar-Renju Unit ivvota favur li joħroġ. Kien hemm differenza ta' 2 miljuni. Però il-membri tal-Parlament ta' Westminster, il-maġġoranza mhumiex favur li l-Renju Unit joħroġ. U dak il-kwistjoni li hemm li l-membri tal-Parlament tal-Unjoni Ewropea ma sabux il-rieda tagħhom biex japprovaw il-ftehim li l-Gvern Ingliż laħa mal-Unjoni Ewropea dwar il-ħruġ tar-Renju Unit li hija mhux jekk joħroġ jew le, imma xejn jkunu ir-relazzjonijiet tar-Renju Unit u l-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea wara li r-Renju Unit joħroġ, speċjalment għal dak li il-negozju, il-trade, għaliex l-Unjoni Ewropea ma trix li jibqa' il-free trade li hemm illum bej ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. Ma tridx li il-ċittadini tal-Unjoni Ewropea ikomplu jixtru prodotti tar-Renju Unit mingħajr ma jħarsu t-tariffi. U jekk l-Unjoni Ewropea tinsisti li jħarsu t-tariffa fuq il-prodotti tar-Renju Unit, allora r-Renju Unit idaħħal ukoll it-tariffi fuq il-prodotti mill-Unjoni Ewropea għar-Renju Unit u jispiċċa il-kummerċ liberu. Ma nistax nifhem kif l-Unjoni Ewropea tagħmel free trade agreement mal-Vjetnam, tagħmel free trade agreement mas-Singapore u tirrifjuta li jkun hemm free trade mar-Renju Unit għax ikun barra l-Unjoni Ewropea. Il-Vjetnam hija barra l-Unjoni Ewropea, Singapore huwa barra l-Unjoni Ewropea u xorta l-Unjoni Ewropea għandha free trade agreement. Allura għaliex m'għandux ikun hemm free trade agreement bej l-Unjoni Ewropea u l-Renju Unit barra l-Unjoni Ewropea. Però naħseb ukoll li tkun ġejja wkoll biex jiġbdu ftit il-ħabel u jżommu ftit ordni għaliex naħtaf taf tajjeb daqsi li hemm iktar pajjiżi li jixtiequ joħorġu wkoll mill-Unjoni Ewropea, għax veru. Imma dak ifisser illi mhumiex kuntenti bil-Unjoni Ewropea u bil-politika tagħha, bit-tmexxija tagħha u bil-korruzzjoni kbira li hemm fl-Unjoni Ewropea. Inti wkoll jgħat iċ-chairman ta' CNI, ġifieri ovvjament huwa s-suġġett li qegħdin nitkellmu. Irti saqsik żewġ mistoqsijiet hawnhekk. X'inhi l-funzjoni tagħkom illum bħala CNI u kif ukoll x'feedback għandkom illum
wara li Malta ilha s-sada l-aħħar snin fl-Unjoni Ewropea, ġifieri n-nies m'għadhomx bħalma kienu tiftakar inti il-referendu jekk Malta għandix tidħol u ma tidħolx, ħadd ma jaf kienet esperjenza ġdida, però llum qegħdin nesperjenzaw pajjiżna bħala membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea x'feedback hemm, jiġifieri issa inti nisied dillix jew in-nies għadhom literalment jinteressaw ruhom u jtukom l-appoġġ bħala CNI. L-għanijiet tal-Unjoni Ewropea tal-kampanja Ħelsien Nazzjonali CNI, Campaign for National Independence, kienu biex Malta ma titlix l-indipendenza tagħha billi titsieħeb. Malta sfortunatament issieħbet. Allora sewwa tistaqsi x'inhuma l-għanijiet tagħna. L-għan aħħari tas-CNI huwa li xi darba Malta terġa' tikseb il-ħelsien tagħha billi toħroġ bħalma r-Renju Unit se joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Dik però nifmu illi dan huwa għan li ma jistax jintlaħaq għada jew pitada. Allura x-xogħol ta' CNI hija li tkompli tikxef id-difetti il-ħażen li hemm fil-srubija tal-Unjoni Ewropea, fil-politika u tmexxija tal-Unjoni Ewropea, ħalli tikber il-numru ta' nies f'pajjiżna li jaslu xi darba biex ikunu maġġoranza li jridu li pajjiżna jerġa' joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Il-kampanja tibqa' sejra ta' kritika kontinwa ta' il-politika u tmexxija tal-Unjoni Ewropea. Però kellna pereżempju l-elezzjonijiet ukoll tal-Parlament Ewropew min-naħa ta' CNI ma tipparteċipawx fihom daw l-elezzjonijiet, mhux hekk bħala CNI? Le, kieku kellna nipparteċipaw, kieku ġiet ikkontestaw iktar minn kollox, kieku aħna ngħidu lill-membri illi huma eurosettiċi u tajjeb li ngħid illi fl-aħħar sarrix tal-Eurostat sab li hawn 12% tal-popolazzjoni pajjiżna li huma eurosettiċi, dak jiġifieri iktar mill-bejn 40,000, kieku dawn ma jivvotawx għal-kandidati la tal-Partit Laburista u la tal-Partit Nazzjonalista, għal dawk uffiċjalment mhumiex eurosettiċi, imma fil-fatt ma għalhekk ma nistgħux aħna nipparteċipaw direttament, imma aħna għedna illi m'għandniex żgur il-poplu jivvota għal dawk il-kandidati ta' dak il-partit illi fil-fora tal-Unjoni Ewropea jitkellem kontra l-interessi ta' Malta. U għalhekk ħeġġiġna lill-poplu li ma jagħtix appoġġ l-kandidati nazzjonalisti illi qegħdin jagħmlu ħsara kbira lil Malta fil-laqat tal-Unjoni Ewropea. Qed insemmu l-Partit Nazzjonalista, inti ovvjament għadek issegwu wkoll ix-xena politika lokali, u ovvjament bħalissa nafu wkoll li l-Partit Nazzjonalista jgħid jagħmel din it-tip ta' riforma wara li qam disgwit prattikament intern bejniethom dwar jekk għandu xibqa' mexxej Adrian Delija jew le. Kif qed tara din is-sitwazzjoni inti? Partit Nazzjonalista jidher li fi kriżi kbira, ma nafx kif se joħroġ minnha, għaliex jekk hemm fazzjoni li trid il-mexxej preżenti u fazzjoni li ma tridux assolutament, ma nafx kompromess jista' ssir. Għax din mhix kwistjoni ta' x'politika il-partit isegwi, imma kwistjoni ta' personalitajiet. U għalhekk ma nafx kif se joħroġ minnha l-Partit Nazzjonalista. Barra minn hekk, il-politika tal-Partit Nazzjonalista hija żbaljata għaliex mi nazzjonalista xejn. Fil-fatt, il-nazzjonalisti telfu l-indipendenza u l-ħelsien ta' pajjiżna meta ġalu lill-poplu jivvota biex nissieħbu. Dak kien kontra l-idea nazzjonalista. It-tieni
ma jidirx li għandhom xi politika li hija aħjar mill-politika tal-Partit Laburista. U għalhekk ma jidillix illi hemm futur għall-Partit Nazzjonisti. Jiddispjaċini ħafna għall-eluf ta' nazzjonisti li huma ġenwini għandhom għal-qalbu l-interessi tal-pajjiż, imma il-partit tagħhom fil-fatt il-klikka, il-kamorra li tmexxi il-partit tagħhom mhijiex qed taġixxi favur l-interessi tal-pajjiż kontra x-xewqat ta' eluf ta' nazzjonisti ġenwini. Jiena nirringrazzjak ovvjament nofsija ma lajtaddi, però nuħu l-aħħar spunt minn dali jedna illa li xina nkun nixtieq ukoll li f'dan il-programm ikolli esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista serħu raskom li min-naħa tiegħi hija tnagħmel stediniet li sissa jidher li sakemm jiltaqgħu bejniethom jidher li hemm qisu xi forma ta' silenzju stampa, però serħu raskom illi meta jilqgħu l-istediniet tiegħi nkun jgħid l-ewwel wieħed illi ikolli miegħi mistiedna mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista sabiex flimkien magħhom nkunu din niddiskutu dak li tisir bħalissa u triq il-qudiem għall-Partit Nazzjonalista. Jiena nirreġa' nirringrazzjak tal-li lqajt dina l-istedina u nagħmel appuntament magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin.